Il-qorti ċaħdet it-talba tal-Avukat Ġenerali sabiex każ dwar il-ħatriet tas-sitt ġudikanti l-ġodda jitwarrab, anzi, ordnat biex il-każ ikompli. Fil-fatt il-primawla tal-Qorti Ċivili preżeduta mill-Imħallef Market Kuti posponiet b'mod temporanju deċiżjoni fuq talba li saret minn attivisti tas-soċjetà ċivili li qegħdin jitolbu biex jitwaqfu l-ħatriet tas-sitt membri l-ġodda tal-ġudikatura. Ħatriet li kienu ġabu kontroversja u l-Gvern baqa' għaddej bihom minkejja r-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezia. Għall-ewwel darba f'każ bħal dan il-Qorti Maltija ddeċidiet bit-tkomplija tal-provi u dan wara li tkun magħrufa d-deċiżjoni mill-Qorti Ewropea fil-każ fejn il-Kummissjoni Ewropea bdiet proċeduri kontra l-Polonja dwar interventi mill-Gvern ta' dan il-pajjiż fuq l-indipendenza tal-ġudikatura Pollakka. U mistenni li dan il-każ jiġi deċiż bejn xahar u xahrejn oħra. U fid-dawl ta' dan il-primawla tal-Qorti Ċivili Maltija tkun tista' tevalwa s-sitwazzjoni b'uniformità akbar. Fil-fatt l-imħallef Market Kuti qal li huwa jistenna d-deċiżjoni minn Lussemburgu fuq il-każ tal-Polonja li ma' deċiżjoni għandha tipprovdi gwida importanti għad-deċiżjoni finali f'pajjiżna. Ftit wara s-sentenza l-Gvern ħareġ jiżgwida lil pubbliku billi kanta vittorja meta l-każ għadu għaddej. Fil-fatt fuq Twitter kemm Simon Busuttil kif ukoll Jason Azzopardi li qegħdin jidhru fil-kawża bħala avukati gidbu dak li qal il-Gvern fl-istqarrija partiġjana tiegħu.